Slewit, tifir gloria linek, gatu talik bareċubit. Nintandinja banda l-oħra, nusabi ismi, għal-kem ma jisbok ta' min ħalqek huwa aqwa minnek, glorius, soldat qalbini min ta' postru provantat, him fil-ħabs min tani kostratu tal-kelma Frumawis kienu l-pagani il-fidi ħadmu ħabba fik ċarċi demmom mitu marti wardi zmin mislilu għali Slimali tal-fidi tana dik l-mħabba li fik tammar demexxina wieqafna għamedin illi jitrasmu it-tempestil martum taġrani tisħaħ fil-dmid taħna jitmur bleħen wieħed u b'qalb waħda kif aħna lu fil-ħanin viva
Sebastian, patron tagħna il-imur. Xerret fuqna il-barka minn tal-muni Semmulek Sebastian Nabikom kol-kuni Ħabitna xi daqima li natuk aħna l-orni Semmulek Sebastian ħajruċi aħna Semmulek Sebastian ta' missieqa Semmulek Sebastian patron tagħna il-imur nilqgħu fostna ix-xbija Żiża tal-patrun tagħna San Sebastian. Viva San Sebastian! F'dal-mument għażiż fejn il-qalb tagħna tħabba tal-patrun tagħna, ejjew induru lejh u nitolbuh bit-talba illi tagħna l-Arċisqof tagħna. Sebastian Martri ta' Kristu, protettur fil-Mart qalil, idħol b'talbek quddiem Alla biex ninħelsu mit-tiġrif. Fejja bħarstek kollha ħlewwa, id-dmuħ tagħna l-mifnijin, farraġ dewwi l-qalb maqsuma, uri l-kien l-imsejkrin. Inċrok bozza d-dem ta' Kristu, int qarbin bil-ħobs qaddis. Għallem lilna nħadmu f'qalbna il-misteru tas-salib. Lejk induru fil-hem tagħna, fik insibu l-ogħla kien. Itlob magħna u għalina biex ninħelsu minn kull hemm. Viva San Sebastian Martri! Okay.